Jekk irid ikun kredibbli l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għandu jieħu passi fil-konfront ta' Tonio Fenech. Għal dan il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellem dwar dak li sar magħruf fil-ħadd li Tonio Fenech jaħdem għal kumpaniji reġistrati fil-British Virgin Islands. Owen Bonnici fakkar kif għal numru ta' ġimgħat smajna lil kap tal-Oppożizzjoni jgħid li jekk ikollok kumpanija offshore f'ġurisdizzjonijiet bħal British Virgin Islands u Jersey dik hija korruzzjoni. Iżda huwa ċar li dak li jgħod tal-naħa ma jgħodx l-oħra għal kap tal-Oppożizzjoni. Il-Ministru Bonnici qal li s'issa diġà għaddew 24 siegħa minn meta kien żvelat dan il-każ u Simon Busuttil għadu ma qal xejn u għal darb'oħra ma ħa l-ebda deċiżjoni. Il-Ministru fakkar fatt ta' każijiet fosthom ta' Fenech li hi direttriċi f'ditta li tiftaħ kumpaniji offshore fosthom anke fil-Panama fil-każ tal-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco li sarulu xogħlijiet fid-dar tiegħu u li tħallsu issa wara li l-kuntrattur involut issemma fil-Panama Papers. Min-naħa tiegħu id-deputat Laburista Silvio Xkembri għalli dan ifisser li għandna membru parlamentari ex-Ministru tal-Finanzi li kellu responsabilità u għandu kumpaniji mal-istess nies appuntati minnu fil-Bank of Valletta, meta huwa kien il-Ministru responsabbli mill-istess bank. Id-deputat Laburista staqsa jekk din u xetika. Dawn ma fost iż-żewġ pajjiżi li kienu deskritti minn Simon Busuttil bħala offshore bħala li huma pajjiżi li n-nies jiftħu hemmhekk biex għax kunu korrutti għal korruzzjoni, eċetera, eċetera. Illum il-ġurnata ġala darba għandna membru mill-iktar viċin tiegħu li għandu kumpaniji f'dawn il-pajjiżi. Nixtiequ nkunu nafu allura x'azzjoni ħajkun qed jieħu Simon Busuttil sabiex nibdew tal-inqas nippruvaw nikkonsidraw li nieħdu l-argumenti tiegħu bis-serjetà.